Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li jrid idaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti anke jekk din ilha fis-seħħ issa għal kważi 10 snin. Grech qal dan waqt li kien qed jiġi intervistat minn Xavier Balzan fil-programm Extra fuq ix-xandir nazzjonali. Ejjew nagħmlu il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dan anke jekk kif jaf kulħadd din il-liġi daħlet fis-seħħ f'Lulju tal-2015 taħt amministrazzjoni Laburista wara li gvernijiet preċedenti nazzjonalisti baqgħu jinjorawha kompletament. Issa Bernard Grech qal li jrid li tiġi implementata liġi li għal snin twal ukoll il-Partit Nazzjonalista kien qed jiksirha sfaċċatament dan kemm bin-nuqqas ta' preżentazzjoni tar-rapporti finanzjarji tiegħu minn kemm ilu li sar kap l-istess Grech fl-2020 u anke bl-iskema ta' ċedu l-IPN li nħolqot apposta biex tevita il-liġi u għadha fis-seħħ sa minn żmien l-ex kap Simon Busuttil. Din l-iskema sigreta iddaħlet fl-2016 biex tiffinanzja il-miljuni kbar ta' dejn li għandu l-Partit Nazzjonalista. Riżultat ta' dan it-taħwit, il-Partit Nazzjonalista għadu ma ppubblika l-ebda wieħed mill-kontijiet finanzjari jew rapporti ta' donazzjonijiet kif inhu obbligat li jagħmel bl-istess liġi waqt li baqa' ma sabx awditur li l-istess jiffirmahomlu. Ikun hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi jkunu ħmerija ta' ġifieri li inti jkollok bżonn awditur u ma ssibx awditur mill-ewwel, pereżempju. U allura inti ċerti commitments ma tagħmelhomx fil-ħin. Fl-aħħar xhur ukoll kien sar magħruf li l-Kummissjoni Elettorali kienet ħarġet 5 ittri ta' twissija fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista wara protest imressaq mill-membru parlamentari Ewropew Laburista Daniel Attard f'Marzu li għadda meta kien qed iwieġeb mistoqsija ta' One News dwar din il-kwistjoni, il-kap nazzjonalista Bernard Grech se jaħdem bħala ereżijiet kbar. Ralla mhux jiffirmawhomlok l-awdituri. Qed tgħid ereżijiet kbar.